Nhar il-ħadd se ssir il-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista. B'din se tkun festa l-familja kollha fi żmien ta' festi li preżenti għaliha se jkun hemm il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela. Din il-maratona se tkun f'żewġ partijiet taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Il-parti ta' barra li se tkun forma ta' villaġġ tal-Miliet fejn hemm se jkun hemm diversi stalls ta' ikel xorb, artiġanat kif ukoll divertiment kontinwu u żona tal-opa tfal. U fil-parti ta' ġewwa mbagħad se tkun għaddejja l-maratona li aħna mdorrijin naraw. Tkellimna mal-grupp kantera li se jieħdu sehem f'din il-maratona. Qed naraw looking forward biex inkunu hemmhekk nhar il-ħadd fi ġbir ta' fondi u nistennew in-nies jiġu biħġarhom ħalli jieħdu b'gost magħna. One News tkellem ukoll ma' Norma Sariba kap tal-komunikazzjoni u kelliema tal-Partit Laburista fejn qaltilna li qabel din il-maratona se ssir intervista mal-Prim Ministru Roberta Bela. Fl-aħħar mill-aħħar pratikament hija wkoll attività illi matula l-Prim Ministru jieħu opportunità u jispjega wkoll l-avvenimenti li jkunu karatterizzaw il-ġimgħa ta' qabel. Naħseb xi ħaġa li ħadd tispikka hija l-għajnuna illi pratikament anke il-Gvern għadu kif ħabbar li ħajibda jagħti minn tmiem il-ġimgħa lill-familji 63,000 familja li ħajbdew jirċievu 24 miljun f'allowances.